Numru kbir ta' nies fosthom ħafna tfal imlew ir-raħal taż-Żejtun f'kaċċa t-Teżor nazzjonali jew kif ħafna jsejħulu Treasure Hunt. It-tieni edizzjoni ta' din it-Treasure Hunt organizzat mill-grupp Zoe ġiet imtella biex toħloq aktar attenzjoni u tagħlim fuq l-identità kulturali tagħna amalgamata ma' attività fiżika. Identità li tinkludi l-istil ta' ħajja u l-ambjent tal-ġenerazzjoni ta' qabel din. Tul din l-attività ma' 300 persuna ġriet madwar iż-Żejtun tieħu ritratti jew aħjar stessi ma' 40 il-biċċa informazzjoni li jinkludu monumenti, bini kif ukoll siti famużi fih dan iż-Żejtun. Xon Kirkop, membru ta' Zoe, organizzazzjoni fih dan iż-Żejtun, qasam magħna ftit informazzjoni dwar din l-attività. Dis-sena ftaħni ukoll għall-kbar fejn il-kbar u żgħar ħajsibu 25 post differenti, ġifieri b'kollha se jsibu 50 post ta' patrimonju fiż-Żejtun biex hekk nies miż-Żejtun kif ukoll nies mhux miż-Żejtun ikunu jistgħu jitalmu iktar dwar il-patrimonju taż-Żejtun. Ma naqasx milli nieħdu l-kumment ta' waħda mill-ħafna membri ta' din l-għaqda li jgħenu biex tittella din l-attività. L-ewwel darba li involvejtu hekk f'attività hekk? Le mhux l-ewwel darba, din it-tieni darba tiegħi li ħadsem f'di Treasure Hunt u għajn til-Zoe jagħmluha di Treasure Hunt. U x'tib ta' għajnuna offrejt? Mela, konna morru nieħdu ritratti madwar iż-Żejtun, insibu l-mistoqsijiet, nagħmlu riċerka fuq postijiet li nistgħu nużaw fit-Treasure Hunt tagħna, nipprintjaw il-karti, nagħmlu promotion għall-laqda tagħna u nistidnu n-nies jiġu. Fl-aħħar kelma żgħira mingħand il-parteċipanti uħud kalmi jieħdu gost imdawrin mal-familja jew ħbieb, oħrajn maġlin sabiex ikunu huma l-ewwel illi jaqdu it-teżori kollha. L-ewwel darba ġej dan it-Treasure Hunt? Iva, din it-Treasure Hunt l-ewwel darba ġejt. U x'ġielek tiġi għal din it-Treasure Hunt? L-ewwel nett il-premijiet, it-tieni nett li hija idea sabiħa li bħala ħbieb bħala grupp induru dawra ma' Żejtun naraw postijiet ġodda u postijiet ta' storja u li nkunu nistgħu nibħu rigali wkoll. Iva l-ewwel darba. U x'ġielkom tiġu hekk kollha f'daqqa? Rajtu fuq l-aħbarijiet u deret interessanti. Bħala grupp ta' xogħol speċi konna qed nagħmlu barbecue qed naxma marru speċi. Beħsibkom tirbħu xi ħaġa jew? Issa naraw nispera. Hawnhekk ewwel darba. Ġejtu bħala ħbieb, familja? Flimkien. Kollhom ġejna nieħdu sew f'di Treasure Hunt ukoll. Aħna rċevejna invit minn l-għaqda ta' Zoe biex nipparteċipaw għal din l-attività. Bħalissa Żabbar Scout Group qegħdin camping u ħadna l-opportunità biex waħda mill-attivitajiet li norganizzaw huwa din it-Treasure Hunt li ġiet organizzata minn dan il-grupp. Sibtu xi ħaġa s'issa? Tnejn issa sibna. U x'sibtu? Sibna għadi. Ejja? U di.